Mhux kompitu tiegħi, hekk qal id-deputat nazzjonalista Antwan Borċ meta mistoqsi biex jagħti garanzija lin-nies li jsemmew f'Panama Papers mhux qegħdin fi skema ċeduli. Borċ jaf sew kif jaħdmu l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista għax tal-partit kien kontrollur finanzjarju. Qed taħrab minna t-tieni garanzija iva jew le. Qed nirrispondik. Jiena ma nafx nirrispondik min qiegħed fuq liema lista, mhux kompitu tiegħi. Fost il-persuni li jissemmew fil-Panama Papers hemm Louis Farrugia li jismu wkoll huwa fil-JS List. Lista ta' dawk li kienu jieħdu kuntratti fi żmien gvernijiet nazzjonalisti u kienu jagħtu donazzjonijiet lil Partit Nazzjonalista. Staqsejna lil Antwan Borċ jekk bħala ex uffiċjal li kien jieħu ħsieb il-finanzi interni tal-Partit Nazzjonalista u ix komdu bid-donazzjonijiet ta' Louis Farrugia. Minflok kellimna fuq is-sulari li hemm fid-Dar Ċentrali. Komdu bid-donazzjonijiet tiegħu. Tal-Partit Nazzjonalista għaw Radio 101 li parradijiet kollha f'pajjiżna kien frott tal-liberalizzazzjoni tax-xandir kif ukoll qatt ta' kmamar fejn isiru l-laqat. Ir-raba solar ma kienx jintuża fiħdan id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, imma id-donazzjonijiet kienu jinġabru fir-raba solar tal-Partit Laburista xi ħadd ieħor. Borċ għal dan meta kien qed jindirizza konferenza dwar il-kontribuzzjoni tat-taxxa li l-Gvern se jniedi fil-qasam tat-turiżmu u li tkellem kontri sa mill-bidu li tħabbret fil-baġit għal din is-sena. Kontribuzzjoni li se twassal għal dħul ta' 6 miljun euro li se jintużaw fuq proġetti turistiċi. Konferenza li saret jum wara li fil-Parlament id-deputat nazzjonalista Robert Arrigo qal li l-MHRA qed iżomm ostaġġ lill-Gvern. Staqsejnieh jekk jaqbilx ma' dikjerazzjoni u biex itemm il-konferenza. U qal li l-MHRA tkun tostaġġ tal-Gvern taqbel miegħu. Grazzi ħafna.